Il-ġimgħa 2 ta' Deċembru l-MCESD se jkun qed jiddiskuti għall-ewwel darba wara l-budget l-estensjoni tal-lif tal-maternità minkejja li l-Ministru huwa konxju li sa issa il-unions u l-għaqdiet ta' min iħaddem mhumiex qed jaqblu. Kien il-Ministru Tonio Fenekli fil-budget ħabbar li l-Gvern qed jistenna li jkun hemm qbil bejn l-imsieħba soċjali dwar din il-kwistjoni sal-aħħar ta' din is-sena. Dan ifisser li l-imsieħba soċjali se jkollhom inqas minn xahar bil-jiem tal-festi fin-nofs sabiex jippruvaw jaslu għal qbil bejniethom dwar din il-kwistjoni. Minkejja li għaddew kważi xahrejn minn meta ġew pubblikati rakkomandazzjonijiet tal-Bord ta' inkjesta dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-care workers fl-isptarijiet u fir-residenzi tal-anzjani, il-Gvern sallum għadu ma għamel xejn sabiex iwaqqaf l-irregolaritajiet illi stabilixxa dan il-Bord. F'konferenza tal-aħbarijiet imsejħa mill-Partit Laburista l-keliem għas-saħħa Mary Louise Colero Preca spjegat kif minn rakkomandazzjonijiet tal-Bord ta' inkjesta dwar il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-care workers illi waqqaf il-Gvern ħareġ ċar li qed ikun il-Gvern innifsu li qiegħed jinkoraġixxi dan l-iskevitu modern. Raġel ta' 34 sena minn Għajnsilem ġie kkundannat 10 snin u nofs ħabs u multat 23,000 euro wara li ammetta li kkultiva l-kannabis. Frejd li kienet għamlet il-pulizija nstabu diversi pjanti li ammontaw għal mal-kilo kannabis. Intan żewġ terġie minn l-Estonja ġew kundannati 14 sena ħabs wara li ammettew li jittraffikaw f'pajjiżna ma' 6 kili kokaina u ma ġew arrestati fl-ajruport 3 snin ilu mal-wasla tagħhom minn Tripli. Id-droga kellha 53% purità, valur ta' kważi 600,000 euro fit-triq. Il-Prim Ministru Lawrence Gonzi qed jibqa' jsostni li m'għandux parir tekniku favur l-impjant li qed tipproponi l-kumpanija Sargas, anke jekk dan l-impjant iwassal għal inqas tniġġis u traħħas bin-nofs il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Fil-Parlament meta kienet jitkellem dwar il-budget, Lawrence Gonzi ddefenda bil-qawwa żidiet fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma u baqa' jiġġustifika żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li ta' lilu nnifsu u lill-kabinett tiegħu. Skont huwa mhuwiex għaqli li nagħmlu kif qed jipproponi Joseph Muscat u nraħħsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-Prim Ministru qed jieħel fil-mistoqsijiet u mhux qed jipprovdi soluzzjonijiet għal dak li qed iħossu l-familji Maltin u Għawċin. Kienet din ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat għal kontroreplika tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi il-bieraħ filgħaxija fil-Parlament dwar il-budget. Waqt il-programm TX, Joseph Muscat semma l-proġett ta' Smart City u spjega kif kienet jistenna kelma ta' kuraġġ mingħand Lawrence Gonzi e kif il-proġett waqa' lura u l-eluf ta' impjiegi mwiegħda ma nħolqux. Joseph Muscat reġetenna l-weda tiegħu li gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma għal kulħadd. Kontroversja sħiħa fl-Awstralja kif biżba li tobba qatlu fetu ta' 32 ġimgħa. L-om illi kienet qed tistenna tewmil subien ġiet informata mit-tobba illi wieħed mit-tfal għandu problemi serji f'qalbu u għalhekk kellha tittieħed deċiżjoni illi tagħmel abort. Iżda t-tobba b'mod aċċidentali terminaw il-ħajja tat-tarbija illi għadha b'saħħitha. Bit-tewmi li huwa marit imut ukoll. Il-każ seħħ fir-Royal Women's Hospital ta' Melbourne. Il-temp għal kumplament tal-jum mistenni jkun il-biċċa kbira sabiħ iżda bil-possibilità ta' xi ħalba xita iżolata. Il-viżibilità tajba, ir-riħ ħafif u varjabbli l-aktar mill-biċ. Il-baħar ħafif għal moderat imbagħad baxx mixlok li jsir mill-vant. L-ora temperatura 21 grad Celsius, l-inqas 14 grad Celsius, indiċi tar-raġġi UV 3.